L-imsallab fit-triqatna. Dram tal-passjoni. L-ewwel ferħu bih. Kielu miegħu. Ħudu. Dan hu ġismi moti għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Imbagħad tradewh. Mallem. Ġuda. Bew għażilt biex titradixxi l-bniedem. Ikkundannawh. Arawh il-bniedem, arawh maffex taħt id-daqqiet ta' swat ta' Ruma. Dan ħaqqu l-mewt. Salbu! Iżda nsallab is-sultan tagħkom. Aħna ma nissultaħ li fil-ċesara. Ħelsu mid-batija tiegħu. Ħudu, salbu, daħsel dejjem id-dem innoċenti. U qatluh. Fidejk! L-imsallab fit-triqatna. Nhar is-Sibt l-ewwel ta' April fis-7:09 ta' filgħaxija minn Pjazza Sant Wistin u tkompli fit-toroq tal-Belt Victoria Għawdex.